Jumejn il-bot mill-festa tal-Ajt tal-Assunta wan jużar il-Qrendi fejn kien għadu kif tlesta l-armar ta' struttura għoli 40 piet bil-forma tal-għaddiena li mistennija tinxtel f'nofs il-lejl tas-Sibt wara li jkun sar it-tluħ tal-istatwa tal-Madonna fuq il-pedestal tal-inkurunazzjoni. Is-sezzjoni Żgħażagħ Santa Marija Qrendi se jtellaw spettaklu audiovisiv li jinkludi nar sinkronizzat mal-mużika minn fuq il-bejt tas-sede tal-banda Santa Marija tal-Qrendi. Din l-istruttura tax-xorta tagħha fuq bejt ta' każin hija innovazzjoni ġdida u qed issir għall-ewwel darba f'pajjiżna. Dan ix-xogħol ġie maħdum mill-pirotekniċi volontiera tal-Għaqda tan-Nar Santa Marija tal-Qrendi. Tkellimna mas-Sur Emilio Farrugia li huwa s-segretarju ta' din is-soċjetà fejn fost oħrajn kellimna dwar il-prekawzjonijiet li ttieħdu biex tinbena din l-istruttura li saħansitra ġiet iċċertifikata minn inġinier. Wara waqfa ta' sentejn bħala għadna Santa Marija ta' Qrendi ħassejna li nerġgħu nirritornaw għan-normal bil-kbir u għalhekk iddeċidejna li nagħmlu din l-istruttura li l-ewwel darba ġewwa pajjiżna li ħadkun dan il-kobbor u ħataħaraq minn fuq bejt ta' każin illi magħha ser ikun jinkludu wkoll spettaklu ta' nhar ieħor illi ser jinħaraq il-lejla f'nofs il-lejl fuq il-bejt ta' Palas Marija Assunta. Il-qofol jintlaħaq lejliet il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Marija Santissima fid-9 ta' filgħaxija bl-ispettaklu tan-nar, tal-ajru tal-art bir-ritorn ta' The Conquest of Darkness fil-bypass tal-Qrendi.